importanti li rbaħna, ovvjament il-prestazzjoni biex li xtaqt, kena ħinijiet meta konna berba minn fuq, tifhem stajna ġejna aktar, u nagħmlu żballu naqalgħu gol mill-ewwel, speċjalment wara s-suma lajna żewġ gols mill-ewwel, ġifieri. Aħna kienet il-logħba tagħna, ġifieri issa nisperaw li għada jkollna logħba prestazzjoni oħra mar-Rumanija, u mbagħad nibdew nippreparaw għal Budapest. L-importanti li Malta reġgħet għaddiet għat-tielet darba għall-Kampjonat Ewropej, ġifieri dik kienet lan u dak kien is-suċċess tal-aħħar. Lajna goals konna nafu li għandhom shooters tajbin, is-six, illum ħareġ il-4 ukoll, bil-bieraħ ma tantx kellu logħba tajba, konna nibżgħu mit-10, ma t-10 keċċini bi 3 fouls mill-ewwel. Dik kera dik tiskorja u tiġi mill-ewwel lura, imma għatlek konna nistennew logħba diffiċli, ma kontx nistennew logħba faċli. Għamilniha forsi iktar diffiċli milli suppost kienet. Għamilna passi ieħor quddiem fil-water polo Malti, nista' nkunu kuntenti. Kif għatlek fl-ewwel intervista meta ġejt nhar il-ħamis, għatlek there are no pushovers, tifhem ġifieri, u kienu preparati sew, kellhom tournaments, trejnjaw ġifieri, għandhom players tajbin u naħseb ma meritatament naħseb qegħdin hemmhekk fil-final.